Ħanaddu għall-silta li jmiss mill-Vanġelu ta' Mattew, Mattew 6, vers 22 u 23. Pass qasir, però sinifikanti ħafna. Isimgħuh. Ġesu jgħid: il-musbieħ tal-ġisem u l-għajn. Jekk mela għajnek hija singla jew hija tajba, ġismek kollu jkun illuminat. Imma jekk għajnek hija ħażina, ġismek kollu jkun mudlam. Jekk mela id-dawl fik u dlam, kemm hu kbir dak id-dlam. Missiera Smawiet, nitlobuk sabiex l-ispirtu tiegħek id-dawa lir-ruħ tagħna sabiex ta' bilħaq nkun kapaċi nirċievu l-kelma tal-ħajja, nkunu kapaċi nilqawha u nħadmuha bil-fidi. Tħallinix mola nkunu għażina f'dan il-lat, lanqas traskurati, maktarx biżla sabiex nitqawwew fir-ruħ tagħna, nkunu kapaċi niddu bħal kwieka fis-sema. Għatina molaj li nisimgħu b'attenzjoni u fl-istess ħin ukoll nixxenqu għal xirka eqreb lejk miegħek sabiex ta' bilħaq infaħruk u l-ħajja tagħna tkun ta' bilħaq offerta ta' gratitudni lejk li għamilt li ħdimt fidwa għalina bibnek Ġesu, tajtilna u issa qiegħed tmexxina sabiex tippreparana għal glorja eterna. U dan tolbuh f'ġiebna Sidna Ġesu Kristu. Amen. Kien hemm żmien meta konna ngħixu għal wiċċ in-nies biex nogħġbu lin-nies, nippreżentaw faċċja pożittiva quddiem in-nies huma importanti minn xejn iżjed. Mindu il-mulej sejħilna sabiex nkunu parteċipi fil-grazzja tiegħu, għarafna il-valur tal-onestà, tas-sinċerità u l-fatt li Alla ma jitħaq bi ħadd. U allura il-ħajja tagħna bdiet tieħu żvolta ġdida, direzzjoni ġdida u għarafna li finalment kif sikwit tenni l-iskrittura hija l-qalb li hija fundamentali għal saħħa spiritwali tagħna. Kif inhi l-qalb? Kif inhi l-qalb? Ġesu ilu jisħaq fuq din matul il-pridka tiegħu fuq il-muntanja, beda biex jgħidilna li imberkinu mal-foqra fl-ispirtu. Mhux mi jidhirlu li huwa suffiċenti u m'għandu bżonn il-ħadd. Min jaraf id-dejn tiegħu qudiem Alla, dawn jassalna l-Smawiet. U baqa jibqa' jgħallimna dwar l-integrità tal-qalb quddiem Alla. Saħansitra anke meta nagħtu karità jew nitolbu jew insumu, Ġesu jgħidilna tagħmlux bħal wiċċ in-nies biex tieħdu l-premju tagħkom fuq din l-art, imma aktarx għamluha bħala qatt ta' devozzjoni u gratitudni lil Alla li mbagħad Alla li jara fil-moħħbi aħallaskom hu fil-beraħ. Dana ilna nisimgħuh u nixtiequ li ħalli impatt fir-ruħ tagħna da. Għax altrimenti ħanibqgħu fejn aħna, altrimenti maħniex ħanagħmlu dak il-progress spiritwali illi Ġesu li mgħallem tagħna jixtieq illi jara fina. Il-qalb. Hawnhekk jgħid però illi il-musbieħ tal-ġisem u l-għajn jagħtina tixbieħa illi prattikament qed jenfasizza l-valur tal-qalb, il-kwalità tal-qalb billi juża l-għajn. Tgħidu li x'għandha x'taqsam. Però ħanfhmu hekk. Bħala bnedmin aħna Alla jagħtina normalment 5 sensi. Tajjeb, nistgħu naraw, nisimgħu, nxommu, intemu u nħossu. 5 sensi. Tajjeb, mhux kollha tal-istess valur, jekk nasib jien ikollok tagħmel questionnaire man-nies u tgħidilhom kif ikollok titlef 4 minnhom u żomm waħda, liema żomm. U naħseb jien kollha jgħidulek, jew kważi kollha jgħidulek nixtieq li nkompli nara ħalli ma xentiem u anke ma nismax,
però nixtieq nibqa' nara. Għax lajn hija xadba illi tagħmilna aware, tagħmilna konxi tal-ħajja ta' madwarna, tar-relazzjoni ta' madwarna aktar minn kull ħaġa oħra. Lajn għal ġid jew għad-deni, tajjeb hija ħajdu hekk il-muftiħ ta' kollox għall-ġisem. Fatti mill-istorja umana tibda li meta is-serb kellem il-Eva u mbagħad Eva rat il-frott tas-siġra huwa sabiħ u ta' jixtiequ. Allura għandek il-qalb involuta, però xem użat minn dawn 5 sensi li semmejna? Lajn. Anke Ġesu meta kien imġarrab mix-xitan ħadu fuq il-qoċċata tat-tempju u rieħ is-saltniet kollha tad-dinja. Ġobb ukoll jgħid jiena għamilt patt ma' għajnejja biex ma ħaresx lejn mara. Għax lajn hija it-triq li sikwit minna ngħaddu kemm għal dusija kif ukoll għal tiġrif tagħna nfusna. Lajn sikwit tirreferi għall-attitudni interna tagħna, x'hemm għaddej fina nfusna. Jekk anke naraw f'Salm 119, fatt is-Salm li jmiss biex naqrawh flimkien, sikwit tissemma lajn u sikwit tissemma l-qalb. Ara pereżempju vers 10 jgħidilna b'qalbi kollha fit-tixtek. Tħallinix nitbiet mill-kmandamenti tiegħek u dik hija l-attitudni tajba. Li għan nfittxu l-Alla b'qalbna kollha. Jkompli jgħid imbagħad ftit wara iftaħ li għajnejja biex nara l-ġubbijiet fil-liġi tiegħek. Iftaħ li għajnejja. Evidentament mhux biżżejjed li inti tismagħha jew taqra l-Bibbja. Imma hemm bżonn li Alla jiftħilna għajnejna. Ovvjament mhumiex l-għajnejn fiżiċi, imma darba oħra lajn illi ġibna f'kuntatt vera mal-ħajja. Aktar tard mejjil l-qalbi lejn ix-xidiet tiegħek u mhux lejn ir-rejba. Mbagħad fil-vers ta' wara tħallix għajnejja jħarsu lejn fruwa u fit-triqat tiegħek għatini l-ħajja. Tħallix il-għajnejja jħarsu lejn fruwa. Mela qed isemmi żewġ dnubiet faħxin, il-fruwa u r-rejba. U qed jappella lill-Alla ħares l-qalbi u ħares l-għajnejja minn dawn il-perikli. Għalhekk Ġesu jgħid li il-musbieħ tal-ġisem huwa lajn, il-fanal. F'ġisimna kollu, illi jagħti d-dawl huwa lajn, għax mill-lajn jidħol id-dawl, tajjeb u allura aħna nkun kapaċi illi nirreġixxu għal dak id-dawl. Il-kustjonijiet kollha tal-ħajja jipproċidu mill-qalb. Però hawnhekk Ġesu qed jgħid illi l-ġisem isib id-direzzjoni tiegħu aħna bħala persuni, bħala nies, nisibu d-direzzjoni tajjeb tagħna kemm għal ġid kif ukoll għad-deni mill-għajnejn. Bl-għajnejn nużawhom biex naqsmu triq, biex naqraw, biex nsegwu riċetta, biex npittru għal elf ħaġa. Kontinwament ngħixu skont id-dawl li jkun dieħel f'għajnejna. Il-kondizzjoni tal-għajn allura x'tip ta' għajni taffettwa d-deċiżjonijiet, l-għażliet u l-mixi kollu tagħna. X'dieħel minn dik l-għajn u x'kondizzjoni ta' għajni. L-għajn hija bħal lampa jew musbieħ illi tisvela jew turi l-kwalità tal-ħajja interna tagħna, x'hemm fina nfusna, x'hemm fir-ruħ tagħna. Jekk l-għajn hija b'saħħitha, hija normali, hija tajba, u allura għandek viżjoni ċara li twassal, tajjeb, tħares li Alla b'devozzjoni u fokus bħala s-sit uniku tiegħek. Li tkun kapaċi allura tobdi l-kmand ta' Kristu fitxu l-ewwel saltna ta' smewiet u l-għajxin ġust qudiemu. Il-fokus tagħna jkun fejn suppost ikun u mhux fuq affarijiet trivjali u affarijiet ta' fruwa. Hekk il-persuna tkun mimlija bid-dawl tar-rieda t'Alla. Sikwit, Bibbja x-xebaħ li nfisha bħala dawl, bħala dawl. Anke Ġesu nnifsu jgħid jien huwa id-dawl tal-ħajja. Mi jimxi warajja ma jimxiex fid-dlam iżda jkollu id-dawl tal-ħajja.
Fluqa fatti jgħid għajnek hija l-lampa tal-ġisem. Allura l-għajn hija il-mezz tal-ġisem biex jirċievi d-dawl. Mingħajr dawl ma nistgħux ngħixu. U l-ġisem kollu ħajjirċievi d-dawl anzi qas jgħid għajnejk, tnejn, għajnek, ġifieri hemm xi ħaġa waħda li aħna s-soltu nsejħula il-qalb. Illi minna joħorġu n-nixxijat tal-ħajja. Jekk l-għajn allura hija b'saħħitha u qed jista' jirċievi d-dawl, juża dak id-dawl, jużah b'mod tajjeb u kompletament. Però jekk l-għajn hija difettuża, allura il-dalma taħkem il dak il-bniedem u qed ma jkunx jista' jara biex jimxi u jaħdem. L-għajnejn spiritwali. Ġesu qed jgħid hawnhekk, l-għajnejn spiritwali. Tajjeb, l-attitudnijiet tagħna tajjeb illi x'tip ta' attitudni, x'tip ta' atteġġjament għandi li Alla. U Alla tażżejt u n-nieqes, Alla li nħobb jew jidher li nista' nużah meta għandi bżonnu, li qed hemmhekk għal konvenjenza. Jekk dak huwa Alla tiegħek, allura għandek idolu mhux Alla veru. Però jekk huwa Alla illi inti teżisti għalih għax hu ħalqek propjament għalih biex tarfu, tħobbu, taqdih, allura iva, l-attitudni tiegħek hija waħda tajba. L-għajnejn spiritwali jinvolvu wkoll il-motivi tagħna. Il-motivi ġifieri ir-raġuni għalfejn se nagħmel dil ħaġa. Ġesu diġà wissiena. Jekk ħa tagħmel karità, toqgħodx titrumbettja quddiemek biex isseħ l-attenzjoni tan-nies biex imbagħad jgħidulek prosit jiġi tappulek fuq spaltek u kemm inti karitatevoli, kemm inti filantropu, kemm inti qalbek tajba mal-foqra u l-bija. Le. Għalfejn se tagħti karità? Għalfejn se titlob? Għalfejn se ssum il-motivi? L-intenzjoni għalfejn qed tagħmel dik l-azzjoni. Ġesu qed jiġbdilna l-attenzjoni għal din ir-realtà. Ukoll għall-ambizzjonijiet tagħna. Kollha kemm aħna għandna ambizzjonijiet, żgħar, kbar, evidenti, moħbija. Kollha għandna xi molla fina illi ġġielna qumu filgħodu biex nagħmlu dik il-ġurnata xogħol, imma għaliex qed tagħmilha? X'inhi l-ambizzjoni tiegħek? Xi trid tilħaq? Xi trid tilħaq? Xi trid tilħaq? X'huma x-xewqat tiegħek? Oħra dik. Illi turi xi kwalità ta' għajn għandek, xi kwalità ta' qalb għandek. Ix-xewqat. Għax ix-xewqat aħna infatti pakkett ta' xewqat. Kull wieħed waħda minnha pakkett ta' xewqat. Għandna ħafna xewqat, però x'tip ta' xewqat huma. Wa tajb li kollok ix-xewqat. Wa tajb li kollok l-ambizzjonijiet, però x'tip ta' xewqat huma, nerġa' ngħid. Wa xewqat li toġob l-Alla, ma xewqat li tara s-salta tiegħu avvanzata, jew xewqat li inti tavvanza lejk innifsek u l-interessi tiegħek. Jekk allura dawn huma diretti lejn ir-rieda tal-Alla, l-għajn għajnek ifisser li hija singla, hija tajba. Allura d-dawl ta' kelmtu meta Alla ikellimna bil-iskrittura, tajjeb, dik id-dawl ta' kelmtu tidħol fil-qalb u l-bniedem jirċievi barka u jipproduċi l-frott. Għalhekk kien hemm xi ħadd jgħid illi ħafna jisimgħu il-kelma ta' Kristu fil-Knisja. Imma mhux ħafna jisimgħu lil Kristu fil-kelma. Għax ovvjament il-qalb, il-kondizzjoni tal-qalb mhux ta' kulħadd hija l-istess. Meta nisimgħu lil Kristu li mgħallem tagħna fil-kelma, imbagħad iva l-ispirtu tiegħu kun kapaċi jipproduċi dak il-frott illi aħna xi ftit jew wisq jekk aħna ta' bilħaq Kristjani nixtiequ li naraw f'ħajjitna, l-mħabba, l-ferħ, is-sliem, l-lewwa, s-sabar, il-manswitudni, l-umiltà, ir-rażna fuqna nfusna, virtujiet illi ġej mingħand Alla u jsabħu lil Alla. Però jekk ix-xewqat tagħna mhumiex iffukati fih, jekk allura l-lajn tagħna mhijiex singla, mhix iffukata fuq dak l-oġġett li suppost hija affukata fuqu. Ġifieri fuq il-ħwejjeġ tagħha, fuq ir-rivelazzjoni tiegħu, fuq il-verità tiegħu. Allura
meta nisimgħu kelmtu moqrija jew pritkata jew studjata ma tħalli ebda effett, jew ftit li xejn. Ħajdu ma tħalli ebda effett. Għaliex jekk il-kelma mhix tibdilna allura xużu fija li tistudja. Vera? Jekk il-kelma mhix tibdilna ifisser illi l-lajn tagħna mhijiex singla. Mhijiex singla. U Ġesu hawnhekk għandu twissija mill-aktar solenni. Jekk mela dawl fik u dlam, kemm hu kbir dak id-dlam. Jekk inti tippretendi illi inti mwieled mill-ġdid u konvertejt u issa evanġeliku, però għadek tgħix fid-dlam, kemm hu kbir dak id-dlam. Qed tiftaħ li inti fid-dawl. Però qed tgħix fid-dlam. Ġwanni jgħid infatti illi dal-bniedem huwa giddieb. Huwa giddieb. U għandu bżonn il-min jeżu u issieħ u jġibu f'sensieħ. Ara bniedem sekularist, bniedem illi ma jemminx, bniedem illi għalih ir-realtà hija l-omor ċkejken ta' bħalissa appena tieħu l-aħħar nifs tispiċċa. Dak huwa s-sekularist. Sekulum tfisser iż-żmien tissa, iż-żmien. Lil hemm il-qabar m'hemm xejn. U allura dan is-sekularist inevitabilment x'jagħmel? Ix-xewqat tiegħu huma diretti lejn ħwejjeġ ta' id-dinja, l-ambizzjoni tiegħu huma li jilħaq pożizzjoni fis-soċjetà għolja f'din id-dinja, tajjeb, jaħżen ukoll ġidu għajdu fejn. Għandu xi jaħżlu jaħżlux fis-sema jew fuq l-art? Le, is-sekularist jaħżnu fuq l-art. Għaliex? Għax għajnu hija ħażina. Għajnu hija ħażina. U allura ma tistax tagħmel is-sewwa qabel ma tara s-sewwa. Nifhmu għadin? Ma tistax tagħmel is-sewwa qabel ma tara s-sewwa u ħanżidu magħha wkoll u tixtieq is-sewwa. U allura tibda tirrealizza li s-sewwa ma jiġix minnek innifsek imma huwa qotja minn Allax. Il-ħajja spiritwali tagħna minn hemmhekk tibda. Meta aħna morru bdejna vojta quddiem Alla, foqra fl-ispirtu u Ġesu jgħid ta' dawn hija s-saltna ta' smewiet. Il-sekularist, l-infidil, wieħed li ma jemminx tajjeb, għajnu hija ħażina u jaffukata fuq xi ħaġa li ma għandux jiffuka fuqha, fuq ħwejjeġ ta' id-dinja, ħwejjeġ għaddiena, ħwejjeġ ta' fruwa. Ħwejjeġ li dwarhom Salamun u s-siena, fruwa tal-fruwat u kollox fruwa. Għax kollox jgħaddi, kollox jispiċċa. Tista' tkun sinjur għaref xorta se tħalli ġidek il-ħaddieħor. U allura qal xiq li hemm għal taħbit tagħna kollu taħt il-kappa tax-xemx. Però il-Kristjan huwa differenti. Il-Kristjan għandu issa id-dinamika fih, għandu l-qawwa, għandu l-lotja tal-Ispiritu Santu, lotja inkredibbli, Alla tagħna l-Ispiritu tiegħu biex jammar fina, biex il-fokus, il-vista, il-ħars tagħna ikun fejn għandu jkun. U jekk ikun fuq Alla, allura il-vista tagħna hija waħda tajba. F'waħda mill-istejjer tiegħu Ġesu jirrakkonta dwar dan il-dispensier amministratur illi sidu kaċċieħ mill-impjeg u dana tgerfex ippanikja għax ħanbad nagħmel. Mhux ħammur nażaq imbagħad, mhux ħammur nittallab nisti. X'ħanbad nagħmel? U allura bil-makkakkerija ta' moħħu tajjeb beda iżur lill-kredituri debituri ta' sidu, għallu kemm għandek ittieħed sidi? U li għallu midbar mill-żejt, għabat il-ċevuta, għabat il-kont, flok 100 għamel 50. U beda jnaqsilhom. U meta sar jaf il-sidu, is-sid faħħar li dan dispenser inġust. Għax kienet jisraq. Kienet ibabas bil-proprjetà li mhux tiegħu. Tajjeb? Però s-sid faħħar li dispenser inġust għax aġixxa b'astuzja. Aġixxa bil-makakkerija ta' moħħu. Ta' sekularist li kien ħaseb għal-futur. Għax issa ħadd iġri li waħda tinqara u tinkiteb. Ħanispiċċa bla xogħol. U allura aġixxa bil-makakkerija ta' moħħu. Għax u li da żmien semgħu Ġesu qed jitkellemaw. U li da żmien in-nies infidili, in-nies li ma importawx minn Alla, huma iżjed astuti
fl-trattar mal-ġenerazzjoni tagħhom infushom minu li id-dawl. Ġesu qed jgħid fi kliem sempliċi illi nies li ma jemnux huma iżjed makakki u għandhom aktar den u sens biex jaħsbu għal ħajja futura tagħhom li fl-aħħar mill-ħadd tispiċċa mal-qabar minna li aħna dixxibli tiegħu. Aħna li irċivejna d-dawl u li suppost il-lajn tagħna hija singla u allura hija affukata fuq Alla u fuq il-wirt etern il-ħajtina. U ħafna drabi ninstabu li qegħdin mitlufin fuq ħwejjeġ ta' d-dinja illi nafu aħna nafu infusna aħna nafu illi ma jiswew xejn. Jekk mela għajnek hija singla ġismek kollu huwa illuminat. Rridu nitolbu lil Alla biex jagħtina din l-għajn singla, għajn iffukata, għajn illi hija b'saħħitha. Rajl jgħid ħajkollok għan wieħed. Dan hu sigriet kbir ta' prosperità spiritwali. Ħajkollok għan wieħed. Tajjeb, u allura jekk martek tqajmek fis-satin ta' filgħodu. Tajjeb, u inti tkun għadek imgerfex, ma tax fejn inti toħlom jew le. U tajlek x'inhu l-għan ta' ħajtek? Suppost għandek tweġibha mill-ewwel. L-għan ta' ħajti hu li ħobb il-Alla. Għaddet. X'inhu l-għan ta' ħajtek? Għax skont J.C. Ryle ovvjament qed jikteb biblikament hawnhekk. Qed jirrifletti tagħlim bibliku. Ħajkollok għan wieħed. Dan huwa sigriet kbir ta' prosperità spiritwali. Jekk m'intomx temnuni illi Ryle qed vera qed jiskoprilna verità tremendament importanti. Xi ħaġa li qala David, per eżempju, David fil-Salm 27, vers 8 jgħid jiena ħaġa waħda xtaqt mingħand il-mulej. Salm 27, nisimgħuh. U tajb niċċekkjaw għandniex dan l-istess l-istess ambizzjoni f'ħajjitna. Ħaġa waħda jiena xtaqt mingħand il-mulej. Diġà tkellim dawn ix-xewqat u x'nixtiequ l-motivi tagħna. David hawnhekk jippinpointja. Jablinna l-akbar pjaċir. Ħaġa waħda xtaqt mingħand il-mulej u nibqa' nfittixha. Mhux għax ma ksibtix illum inċedi, ninsa kollox. Nibqa' nfittixha. Li jiena nammar fid-dar tal-mulej il-jiem kollha ta' ħajti. X'qed jgħid? Fi kliem modern qed jgħid li jiena nkun ingawdi xirka malla. Għax ma inti xi ħadd idaħlek f'daru, inti vera, inti ma tdaħħalx barranin f'darek, jew nies li ma tafhomx, il-min tdaħħal. Nies li għandek pjaċir bihom biex tiekol magħhom, tgawdi xirka magħhom. Li jiena nammar fid-dar tal-mulej li kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bis-sbuħija tal-mulej. Hemm hija l-ambizzjoni tiegħu. Xi jixtieq mill-ħajja illi jitaxxaq bis-sbuħija tal-mulej u nimmedita fit-tempju tiegħu. Għalhekk Ġesu ċanfar darba waħda lil Marija. Marija il-mara biżla, il-mara biżla tad-dar u l-faċendi jdu jsiru kif kapaċi tgħidilna kull mara tad-dar. U kellna bżonn napprezzaw illi x-xogħol tad-dar illi ma jidirx għax aħna dejjem nħammġu u hemm qed ingħatfinna mingħajr forsi ma ngħidulu grazzi. Din Marija, di Marta, skużaw Marta, kienet tant fissata fuq il-faċen tad-dar, fuq it-tisjir, u issa li kellha Ġesu mistieden, ovvjament ridet tagħmel pranzu bil-fjokkoli, 3-course meal, bid-deżert ta' kollox, qed tifhem. U tant baqgħet fil-ċina li traskurat il-Ġesu. Mentri Marija oħta kienet aktar sensibbli minna. U għarfet l-okkażjoni, marret fejn Ġesu inxtaħtet ma' riġleħ u għadet titpaxxa, tisimgħu u titgħallem minn għandu. Ovvjament Marta ħadet għalija, għax ebda persuna ma tħobb tagħmel faċendi waħedha fid-dat, kont trid ħadd ieħor jgħinu ġifiera. U allura Ġesu hemmhekk kellu bżonn jagħtiha tagħlima kif ngħidu aħna. Ġesu jiġi qalilha Marta, inti mkidda u mħabta
b'ħafna ħwejjeġ. Se tagħmel lista twila. ħafna ħwejjeġ. Ma jispiċċaw qatt. Dalam u għada sejra. Vera? Kemm kapaċi nqabdu f'dan iċ-ċiklu. Imma ħaġa waħda meħtieġa. Aħna. Għandu raġun Rajl. Ħajkollok għan wieħed dan hu s-sigriet kbir ta' prosperità spiritwali. Ħaġa waħda hija meħtieġa. Ħaġa waħda hija neċessarja, ħaġa waħda li ma tgħaddix mingħajrha. X'inhi? Xirka mal-ħalliq tiegħek. Komunjoni mas-Salvatur tiegħek. Li tibqa' fid-dilja. Tibqa' fid-dilja, jibqgħu fija u jiena fikom. Mi jibqa' fija u jiena fih da jagħmel ħafna frott mingħajr ma tistgħu tagħmlu xejn affattu. Ħaġa waħda meħtieġa. U Marija għażlet dak l-aħjar sem li ma jitteħdilix. U jalla jkollna allura din il-line singla illi kella Marija. Meta persuna hija mimlija bid-dawl ta' Kristu allura dana jaffettwa l-eżistenza tagħna, l-imġiba tagħna, l-atteġġjament tagħna, l-mentalità tagħna kif naħsbuha minn ġurnata l-oħra. Rridu allura neżaminaw ħajjitna biex nassiguraw illi l-għajn spiritwali tagħna hija fit-tali kondizzjoni illi l-Vanġelu mhux biss nisimgħuh imma ta' bilħaq hija taqaddisna u jġeddet il-ħajja tagħna, il-ħajja ġewwiena tagħna. Misna nirrispondu għal tagħlim u l-qari tal-iskrittura bi spiritu mhux bi spiritu ħażin, spiritu illi sa jmiss il-qari, qed salm ieħor, is-soltu. Le, hu da bħal-okkażjoni jalla qed ikellmek, qed jiddereġik, qed jagħtik il-ħobs għas-sosten ta' ruħek. Allura, hemmhekk imbagħad il-prid kull tagħlim li nirċievu naraw li għamlulna l-ġid. Kelma tal-Alla hija ħajja. Però għal darb'oħra jekk il-kelma ta' hija dawl, hija dawl. Però jekk lajn hija mudlama ma tista' tirċievi ebda dawn. Jekk qed nirrealizzaw li aħna il-vista tagħna, id-dawl tagħna huwa l-lajn hija ħażina, allura huwa każ li aħna nistqarru dubbietna l-Alla, mhux vera. Nistqarru l-qagħda tagħna, bajb fuq nfusna, nirċievu t-tindif għax Alla wetna li jaħfrilna, u iva kapaċi fukanna il-vista tagħna, kapaċi imbagħad illi nkunu kapaċi nisseparaw ruħna minn kull kompromess ma tlam. Meta għajnek ħażina ġismek ukoll u mudlam. Din hija l-problema tal-miskredenti, tan-nies li ma jemnux, il-perċezzjoni tagħhom, kif l-abilità tagħhom biex jaraw. Għandhom nuqqas ta' dawl. U ma rridux aħna ninqabdu li nkunu fl-istess kondizzjoni tagħhom. Jekk għajnek ħażina, allura dbati minn viżjoni spiritwalment difettuża ħatifissa fuq teżori fuq l-art. Teżori fuq l-art. Fejn il-kamla terri, fejn il-ħallalin jitlu u jisibu. Bibja sekwit issemmi lajn ħażina li minna l-ura jħorġu rejba, l-interessi personali, ix-xeħħa, lejra. Ġesu fost lista ta' dnubiet ħorox li joħorġu mill-qalb tal-bniedem qal. Mhux dak li jidħol ġew ma jħammiġniex li joħroġ minnha mill-qalb. X'għax joħroġ sibiet ħżiena u fosthom isemmi lajn ħażina li ma tfisser xejn ħlief ejra. Għax meta aħna maħniex kapaċi illi imbirku lill-Alla għal ġid li jagħti mhux biss lilna, imma wkoll il-ħaddieħor skont kif jara u l-aħjar u m'għandi ebda dritt li ndaħallu lill-Alla għala li dak għamlu sinjur u b'saħħtu u jiena minix bħalu jew minix daqsu. Tifhem Ġesu jsemmi din lajn ħażina. Lajn ħażina allura li tikkorrompilek, li tħassarlek l-ħajja spiritwali kollha tiegħek. Kollha. L-istess ħaġa il-xeħħa li inti
li inti sibek biex tirċievi mingħajr ma tagħti. Mosè lil-nies ta' żmienu kulilna qed jgħidilna li meta inti għandek tiftaħ idejk beraħ mal-fqir u tisilfu biż-żejja tal-bżonn tiegħu f'kull ma jonqsu. Ara li ma jkunx hemm xi ħsieb ħażin f'qalbek li jgħidlek is-7 sena s-sena tal-maħfra tad-djun waslet u għajnek tkun blaħniena maħuk il-fqir u ma tagħtih xejn. Rajtwa? Ġesu ma tgħid xejn ġdid hawnhekk l-għajn, l-lampa tal-ġisem. Mosè qed jgħidilhom, attent li għajnek ma tkunx blaħniena maħuk il-fqir. Għajn ħażina taċċetta kull korruzzjoni morali. Għajn b'saħħitha, għajn singla hija affukata fuq Alla. Kif għandu jkun? U nibdew ingawdu din il-vista meta ovvjament nirċievu l-Ġesu. Meta f'Ġesu naraw li huwa ta' bilħaq id-dawl tad-dinja. U kien dak id-dawl ġej fid-dinja li ddawwa lil kull bniedem. Ovvjament il-kull bniedem illi jemmen fih. Ġesu ikompli jgħid jien huwa d-dawl tad-dinja. Min jimxi waraj ma jimxiex fid-dlam, iżda jkollu d-dawl tal-ħajja. Għajn singla illi kapaċi tirċievi id-dawl. Ħajjitna allura hija determinata minn liema tip ta' dawl l-għajn tippermetti li tidħol. Għajnek liema tip ta' dawl qed tippermetti li tidħol. Għax il-musbieħ tal-ġisem huwa l-għajn. Ħajjitna kollha, persuna kollha tagħna, tajjeb, skont dak li dieħel mill-għajn. U narġa' ngħid, Ġesu finalment mhux qed jirreferi għal dawn għax infatti jgħid għajnejn għajn l-għajn. Il-prinċipju huwa sempliċi u determinattiv. Kif inħarsu l-ħajja? Kif inħarsu lejn nfusna? Kif inħarsu lejn il-flus? Kif nużawhom? Għax Ġesu infatti kien għadu kif jitkellem dwar il-flus vera? U ħajkompli jgħid illi ma nistgħux naqdu l-Alla u l-mammona, il-materjaliżmu, il-ġid, ma nistgħux. Kif inħarsu lejhom? Dan huwa kollu barometru, indikazzjoni tal-kondizzjoni spiritwali tagħna. Tindika liema tip ta' qalb għandna. Alla, jekk il-qalb tagħna hija difettuża, hija ħażina, Alla kapaċi jirrinova, kapaċi ġeddida, kapaċi itejjiba. Huwa l-kirurgu suprem illi bl-operazzjoni misterjuża tiegħu kapaċi jagħtina ħajja kwalitattiva, ħajja li bija nkun kapaċi naqduh u nħobbuh.